Is-sena li għaddiet ġew f'pajjiżna kważi 900,000 passiġġier permezz tal-kruvapuri tat-turisti. Minn ċifri pubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO ħareġ li dawn in-numri jisqu sew in-numri ta' passiġġieri li ġew bil-vapur fis-sena ta' qabel, jiġifieri l-2021. Id-differenza f'sena kienet ta' kważi 350,000 passiġġier. In-numru ta' vapuri tat-turisti li daħlu f'pajjiżna s-sena l-oħra kien akbar minn sena ta' qabel, filwaqt li s-sena li għaddiet daħlu 283 vapur, is-sena ta' qabel daħlu 106 vapuri, differenza ta' 177 vapur. Jirriżulta li l-medja tal-passiġġieri li kien hemm fuq kull vapur kien ta' 1730. Minn dawn iċ-ċifri ħareġ ukoll li kważi 60% tal-passiġġieri tal-vapuri kienu ġejjin minn pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Dawn jammontaw għal kważi 60%. Minkejja dan l-akbar numru ta' passiġġieri ġew mir-Renju Unit u dawn qabżu l-100,000 passiġġier. Wara jsegwu passiġġieri mill-Ġermanja, mill-Italja u mill-Istati Uniti. Tul is-sena li għaddiet ġew aktar nisa mill-irġiel permezz tal-vapuri f'pajjiżna, aktar minn 53% fil-fatt kienu nisa. Il-maġġoranza tal-passiġġieri li ġew bil-vapur għandhom bejn 40 u 59 sena. Passiġġieri f'din il-faxxa ta' età ġew aktar minn 170. Wara fil-kwantità kien hemm dawk li għandhom bejn 60 u 79 sena.